Imxejna mill-kidba għal fatti hekk kif Steering Committee ġdid ta' Dwejra Fawdex tħabbar mill-Ministri José Herrera u Anton Refolo. Dan propju biex iħares is-sit ikoniku li dan l-aħħar għanqal ansjetà fost ħafna minħabba l-kundizzjoni tat-tieqa. Hawnhekk fi Dwejra insibu kombinazzjoni ta' diversi fatturi ġo medda pjuttost żgħira u jagħmel post ta' wieħed ta' interess kbir. Dan wara pjan ta' maneġġar mill-Ministeru għall-Ambjent li permetta li dan il-kumitat isir b'mod xieraq u jipprometti l-aħjar mezzi biex iħarsu s-sit. U naturalment l-iskop ta' dan Steering Committee hu bażikament biex jimplementa dak il-pjan. Il-pjan sar wara konsultazzjoni u pjan studjat u naturalment il-kumitat jimplementa ma tfissirx il-kumitat ma jistax jagħti suġġerimenti tiegħu jew jmur oltre. Pero żguru li dak il-pjan irid jiġi implementat. Il-Ministru Herrera saħaq ukoll li kollaborazzjoni mal-UNESCO ukoll hija importanti hekk kif qed jimmira li siti ambjentali bħal Mija Dwejra ikollhom it-timbru tas-si Maltin f'għajnejn il-UNESCO. Il-Ministru Anton Refolo saħaq kif id-Dwejra ħaqqa tkun imħarsa bl-aqwa mod. U importanti wkoll ngħid l-importanti li jkun hemm l-enforcement f'din il-bajja. Għaliex hekk ma jkunx hemm enforcement allura inti għandek il-kajos u ħadd ma jaf fejn sejjer u naturalment inti jkollok bajja li tkun tagħti dera kera ħafna. L-aspetti kollha tal-inħawi se jkunu mħarsa grazzi għal dan l-infurzar, kemm dak tal-art u anki dak tal-baħar li jikkumplimenta s-sit. Fil-baħar ukoll jinstabu diversi speċi u diversi xitel u pjanti li jgħixu fil-baħar li huma ta' interess ekoloġiku. U anki għandna wkoll diversi fatturi ġeoloġiċi fih il-baħar li huma ta' interess. Allura s-sajt huwa wieħed vera komplet sew mill-art u sew mill-baħar.